Fil-waqt li ħadd mill lejber għadu ma kundanna l-Konrad Mitzi, komplew joħorġu aktar stejjer li jitfaw del-ikrah fuq l-istess partit Laburista u l-eks ministru Konrad Mitzi u proġetti li mismahom u direttament. Aktar sejjer li juru kem kellom relazzjoni mill qrib il-personi il fil-gvern laburista ma l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Karwana Galizja, Jorgen Fenek. Sit il-kumpanija 17 Black, Jorgen Fenek, inata aċċess privileġġat għal dokumenti konfidenzjali u korrespondenza ta' millin as-tlet proġetti u azjendi li kienu immexija mill eks ministru tal-enerġija Konrad Mizzi. Tam saħan setra waslu biex Fenek għabbozza ftejim li minnu għamil profit ta' 5 miljon euro meta En, compagnia barania, di offerta pianata a relocazione tal campus tal ITS o locanda per smart city. Sconte Sunday Times fene nata n'ha avuto al documenti marcati per la Confidenziali, e che non sono stati in il feinotlettace, ta' privatizzazioni a parte Malta, Dan kien jinkludi u koll dwar il-proġett li mbatt spiċan trebaħ mill-elektrogas li fitmexija taħħa kella l-istess Jorgen Fenek. Fenek inata u id-dettalji tal-pjani tal-gvern li kienu etisiru minn wara dar kullħat f'dak li għandu xieqsam kuntatti bejn il-gvern laburista u l-Azerbaijġan. Is-sena l-oħra, Konrad Mizzi kien interrogat mill polizija dwar il-WhatsApp chats tijaw ma' Fenek fl-2019. Sorsi li tkellmu ma' Times jajdu li Mizzi heġġeċ li s ta' 17 Black biex jħassar il-WhatsApp wara li fenek tilef il-mobile tijaw waqt vjaċ f-Majami tal-2017. Dawn il-messanġi komplu fu relazzjoni mil-qrib li mitzi ma fenek b-sorsi l-messanġi u ma mimlijin bews u klim bħal missju mibawta mill ministru l-fenek.